Il-ħadd tal-21 ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 6, versi minn 60 sa 69. F'dak iż-żmien Ġesu tkellem fuq il-ħobż tal-ħajja. Ħafna dixxipli tiegħu meta semgħuh qalu: "Qiebes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu?" Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom: "Dan il-kliem qiegħed ifixkilkom? Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tila fejn kien qabel?" U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jiena qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom: "Kien għalhekk li jiena qedtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jetiħx li jiġi." Min dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: "Tridux titilqu intom ukoll?" Wieġbu Xmun Pietru: "Mulej, għand min immorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna emminna u għarafna li inti il-Qaddis ta' Alla." Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti titgerrex jew tissaħħaħ meta tisma' il-kliem qiebes tal-Ġesu? Ħafna kienu attratti għal Ġesu għax hu kien offrilhom xi ħaġa irreżistibbli. L-imħabba kollha ħniena ta' Alla immanifestata permezz tal-mirakli, mod speċjali dawk tal-fejqan, tal-eżorċiżmi u tat-tmieħ tal-5,000 ruħ. Minkejja dawn is-sinjali, ħafna tfixklu meta Ġesu jagħmel stqarrijiet divini. Id-diskors ta' Ġesu tiklu il-ġisem u tixorbu id-dem li kien qed jirreferi għall-Ewkaristija wassal lil ħafna mid-dixxipli joffendu rwieħhom. Ġesu stqar li hu il-vera ħajja ta' Alla li niżel mis-sema u li bih aħna rridu nitgħixu u naslu għal ħajja eterna. Anki l-apostli ammettew li dan il-kliem kien qiebes. Din l-espressjoni "kien qiebes" kienet tfisser li ma kienx biss tqil biex tifhmu, imma wkoll tqil biex taċċettah. Ġesu kompla jsostni l-istess ħaġa għax rid jgħaddi lid-dixxipli tiegħu minn prova biex jara fejn kienet tinsab il-fidi u l-lealtà tagħhom lejh. Ġesu kien jaf x'hemm fil-qlub tan-nies u kien ukoll jaf min kien se jittradih. Il-fidi tas-sew tfittex li tifhem u għalhekk Alla tagħna l-għajnuna tal-Ispirtu Santu biex idawwal l-għajnejn ta' moħħna ħalli nifhmu l-verità u l-għerf li ġej mis-sema. L-istqarrija ta' Pietru li turi l-lealtà tiegħu hi bbażata fuq ir-relazzjoni li kellu ma' Ġesu. Permezz tad-don tal-fidi, Pietru għaraf li Ġesu kien il-Messija, il-Qaddis ta' Alla, u emmen f'kemtu. Il-fidi hi tweġiba għar-revelazzjoni ta' Alla. Hi ċavetta biex naraw il-ħidma ta' Alla madwarna u b'mod speċjali f'ħajjitna. Inti temmen bħal Pietru li Ġesu jista' jbiddel lil ħajtek għax għandu l-kliem tal-ħajja ta' dejjem? Itlob lil Alla biex ikabbar fik id-don tal-fidi biex inti wkoll tikber fir-relazzjoni tiegħek miegħu u fl-għarfien tal-imħabba li għandu għalik.
Mulej Ġesu, enni nwarrab id-dubji u l-biżat li jżommuni l-bot milli nista' ninfetaħ għal kemtek fiduċja u bil-ferħ. Jiena nafdalek ħajti, kun il-mulej u saltan f'qalbi, fir-rieda tiegħi, f'ħsibijieti u fl-azzjonijiet kollha tiegħi. Aziza Marija, Sinjura tas-Santissimu Sagrament, dawwalli moħħi biex miegħek nagħti qima xierqa lill-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija, bil-ħajja li ngħix u billi nirċevih kif jixraq u ta' spiss. Amen.